Pajjiżna għandu r-raba l-irħas prezz tal-elettriku li jħallsu il-familji. Dan jikkonfermah l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, li spjega kif bejn Lulju u Diċembru li għadda il-familji Maltin u Għawċin irċevew ir-raba l-irħas kontijiet tad-dawl. Il-prezz medju li l-Maltin ħallsu għal kull kilowatt elettriku huwa ta' 13 ċenteżmu. Dan meta fiż-żona euro il-prezz huwa ta' 23 ċenteżmu għal kull kilowatt jew 77% aktar minn dak li jħallsu il-familji Maltin u Għawċin. Kienu biss il-Bulgarija, l-Ungerija u l-Litwanja li għandhom kontijiet tal-elettriku irħas minn Malta. Dan fil-waqt li d-Danimarka, l-Ġermanja u l-Belġju kellhom l-ogħla kontijiet tad-dawl. L-istatistika tal-Eurostat tinnota wkoll kif numru ta' pajjiżi għandhom iżjed minn nofs il-kont tad-dawl mimli taxxi. Fost l-oħrajn 64% tal-kont tad-dawl għall-konsumaturi fid-Danimarka huwa taxxa. Għall-konsumaturi fil-Ġermanja l-kont tal-elettriku fih 54% minnu taxxa. Dan għal kontrarju ta' Malta l-kontijiet tal-elettriku tal-familji fihom biss 6% taxxa. Dan meta l-medja Ewropea li fil-kontijiet ikun hemm 41% f'taxxi. Fi stqarrija l-Gvern laqa din l-istatistika li tikkonferma kemm naqas il-pis tal-kontijiet tal-elettriku minn kien hemm bidla fil-Gvern f'Marzu tal-2013. Il-Gvern qal li fl-2013 l-elettriku kien jiswa 17 ċenteżmu għal kull kilowatt. Dakinhar il-prezz f'pajjiżna kien 13 l-ogħla madwar l-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li pajjiżna f'5 snin rebaħ 9 postijiet fil-klassifika tal-orħos prezzijiet tal-elettriku. L-istatistika tal-Eurostat tindika li fil-5 snin qabel il-bidla fil-Gvern il-kontijiet tad-dawl għolgħu bi 68%. Fl-istess żmien madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm żieda ta' 26% biss. Dan jikkonferma l-Gvern preċedenti kien għolla id-dawl bi kważi 3 darbit aktar mill-medja Ewropea. B'kuntrast, il-Gvern preżenti raħħas l-elettriku bi 22%, meta fil-bqija tal-Ewropa fl-istess perjodu id-dawl għola b'6%. Il-Gvern saħaq li d-differenza fil-politika tal-enerġija qed tħalli impatt qawwi fuq l-ekonomija ta' pajjiżna u r-ross fl-elettriku huwa wieħed mill-kawżi ewlenin ta' tnaqqis fir-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.